Il-President ta' Slovenja, Borut Pahor, qal li l-Unjoni Ewropea għandha jkollha politika iżjed ċara biex tiġġieled it-terrorizmu. Waqt żjara statali fi Slovenja, il-President Mary-Louise Koleiro-Preca qalet li s-sitwazzjoni fil-Libja hija ta' tħassib u hemm bżonn ta' dialogu biex ma jibqgħux jintilfu il-ħajjiet. Id-dettalji. Fl-ewwel jum ta' żjara statali fi Slovenja, l-President Mary-Louise Koleiro-Preca kienet milquha mill-President Sloven Borut Pahor fil-Pjazza tar-Rivoluzzjoni Franċiża fil-kapitali ta' Slovenja, Ljubljana. Wara li ngħatat is-salut mill-Armata Slovena, l-President Koleiro-Preca spezzjonat il-Gwardja tal-Unura. B'mod spontanju żewġ presidenti sellmu lin-nies li nġabru fil-pjazza fejn fosthom kien hemm ukoll ġuventur Maltina. Il-President Mary-Louise Koleiro-Preca u l-President Borut Pahor daħlu fil-Palazz Presidenzjali tal-Ljubljana għal taħdidiet. Il-President Mary-Louise Koleiro-Preca qalet li permezz tal-laqgħat ta' din iż-żjara statali qed tissaħħaħ il-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi fosthom il-possibilità ta' ftehim bejn l-iskejjel Maltin u Sloveni għal iżjed kollaborazzjoni fil-qasam tal-isport. Naturalment, dejjem ukoll id-diskors jaqa' fuq is-sitwazzjonijiet ta' konflitti li għandna madwarna, kemm mill-aspett ta' l-Ukrajna, kemm mill-aspett ta' dak li qed jiġri fl-Iraq, is-Sirja u iktar ġol Libja. L-ixxu tal-immigrazzjoni tkun dejjem u hemmhekk kien spjegajt fid-dettall kemm Malta ma tiflaħx għal influss ta' immigranti fil-kwantitajiet kbar li fil-fatt qegħdin jaqsmu u jispiċċaw jew Lampedusa u Sqallija u anke ħudd minnhom ġewwa pajjiżna. Fl-2010 Slovenja ħadet minn refuġjati minn Malta. Fi Slovenja l-President Koleiro-Preca kellha wkoll laqgħat mal-Prim Ministru ta' Slovenja Miro Cezara u wkoll mal-Assembleja Nazzjonali ta' Slovenja. Intant Malta u Slovenja firmaw Memorandum of Understanding għal iżjed kooperazzjoni fil-qasam tal-Akkademja Mediterranja għall-Iżvilupp. Il-ftehim kien iffirmat mill-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella u l-Ministru tal-Affarijiet Barranin Sloven Karl Eljavec. Dan huwa ftehim bejn l-Akkademja għall-Istudji Diplomatiċi Mediterrani li għandna Malta, magħrufa bħala l-MEDAC, u l-Ministru tal-Affarijiet Barranin ta' Slovenja. Il-valur tiegħu x'inhu dan huwa ftehim li ħajjitlaq 3 snin mis-sena 2016 u ħajjin biex ikun hemm qbil u kuntatt pjuttost fuq bażi regolari bejn dawn iż-żewġ istituzzjonijiet. Fit-tieni jum ta' żjara statali fi Slovenja, il-President Mary-Louise Koleiro-Preca iltaqat ma' qdiet filantropiċi, organizzazzjonijiet li jaħdmu ma' persuni b'diżabilità u wkoll ma' persuni b'diżabilità. Fiċ-ċentru tal-Belt Kapitali ta' Slovenja, Ljubljana, 3 snin ilu fetaħ restorant li fih jaħdmu persuni b'diżabilità. Dan ir-restorant Druga Violina u mmexxi minn ċentru li jaħdem ħafna ma' persuni b'diżabilità, Draga, u wkoll il-Kunsill Lokali ta' Ljubljana. Natasha Pisek ilha taħdem f'dan ir-restorant bħala waitress mindu fetaħ. Għaltinna li tinsab kuntenta ħafna taħdem mal persuni b'diżabilità u qalet li bħalissa hemm 20 persuna b'diżabilità jaħdmu f'dan ir-restorant. The whole idea is that we including people with special needs in our program because we would like that they are including in social life. Il-President Mary-Louise Koleiro-Preca qalet li l-Presidenza taħdem biex tapplika dan il-kunċett fl-istabbiliment tal-ikel tal-Kitchen Garden. Dan huwa il-metodu ta' posta xogħol li jkun tassew inklusiv. U bla dubju ta' xejn ħankunu qegħdin nħarsu lejh ukoll għal quddiem biex naraw kif nistgħu ngħinu anke mill-Presidenza. Il-Presidenza għandha wkoll xi posta catering u allura hemm se jkun il-ħsieb biex naraw kif dan il-post jirrifletti dak li l-poplu tagħna għandu jkollu, ġifieri soċjetà inklusiva. Il-President Koleiro-Preca żaret ukoll iċ-ċentru Draga fi Slovenja li ilu mwaqqaf mill-1984. Dan iċ-ċentru joffri residenza u wkoll ċentru ta' matul il-jum għal persuni b'diżabilità. Intant fl-Ljubljana l-President iltaqat ukoll ma' Sindku Zoran Jankovic li wera x-xewqa li ż-żewġ pajjiżi jikkolaboraw iżjed speċjalment fil-qasam turistiku. Is-Sindku tal-Ljubljana qal ukoll li jixtieq li l-Belt Kapitali ta' pajjiżu ikollha ftehim ta' kollaborazzjoni mal-Belt. Dwar dan il-President qalet li ż-żewġ tibliet kapitali għandhom il-potenzjal li jaħdmu flimkien. Stiednet lill-artisti Sloveni biex jinaqdu mal-Maltin għaċ-ċelebrazzjonijiet li se jsiru fil-Belt fl-2018 meta l-Belt tkun il-Kapitali Ewropea għall-Kultura.
B'dawk il-laqat il-President Mary Louise Colejro Preca temmet iżjara statali tagħha fi Slovenja, pajjiż li ilu biss 23 sena indipendenti issieħeb fl-Unjoni Ewropea flimkien ma' Malta f'Mejju tal-2004 u permezz ta' din iżjara statali ż-żewġ pajjiżi se jkomplu jsaħħu relazzjonijiet bilaterali. Fiorella Paċ minn Slovenja għal Television Malta.